Il-ħadd it-tajjeb. Illum 29 ta' Settembru, Jum Dinji għall-Migranti u r-Refuġjati, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali tal-Immakulata Kunċizzjoni fil-Ħamrun. Il-quddiesa tal-lum titmexxa mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi u qed issir b'ratti l-ħajr għall-ordinazzjoni episkopali tal-Isqof Henry Balzan li f'Ġunju li għadda sar Isqof Awżiljarju tal-Arċidjoċesi ta' La Serena fiċ-Ċilì. Jikkonċelebra l-Kappillan Dun Franco Fenech flimkien ma' konċelebranti oħra. Tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. L-odwa tajba li l-kom il-koll tinsabu hawnhekk fil-Knisja Parrokjali tal-Kunċizzjoni kif ukoll dawk li qegħdin isegwu permezz tat-television. Illum xtaqt illi niċċelebra ma'kom din quddiesa ta' Radd il-Ħar lill-Alla ta' din l-inizjattiva ġdida lil mulej ħaf il-ħajja tiegħi u kont qed nistennija propju hawnhekk fejn jien trabbejt. Fej kont abbati, insellem mod speċjali lill-ewwel kappillan Dun Giuseppe illi laqani bħala abbati, niftakar il-memorja naħseb bħali wkoll hux veru ta' Ċali, ngħidulu Ċali s-Sagristan, kif ukoll Dun Woli, kappillan kien it-tieni kappillan, kappillani l-oħra. U niftakar memorji sbieħ hawnhekk f'din il-Knisja meta ma kenniex l-irħam, kienna biss mejda sewa tal-injam, u mbagħad naturalment dak kollu li sar. Minn hawn tlaqt biex nibda s-seminarju. Allura intom tafuni żgħir, issa ikbar, inqas xahar u iktar żaq,
imma bej wieħed u ieħor għadna l-istess. Insellem ukoll lil-sieħbi tal-kors Father Monsignor Joe Kaljakurmi, isqof awżiljarju hawnhekk ta' Malta, kif ukoll il-Father Charles Buġejja li kienu wkoll miegħi is-seminarju u lill-kappillan li nafu f'okkażjonijiet oħra. Insomma, mument ferħ kbir għalija il-ġimgħa ċelebrajt fejn tammit u kont kappillan, illum hawnhekk kif qedtilkom kemm kont abbati, hawnhekk għamilt l-ewwel tqarbina, il-griżma, ġejna ordinati djakni hawnhekk, għamilt il-prima messa, allura insomma intom tafuni aħjar. Kien hawnhekk ukoll fejn aħna sellimna lill-Aziz Missieri u l-Aziza Ommi hawnhekk ukoll, allura qiegħed mal-ġirien. Nifraħ li qiegħed magħkom, ejjew nibdew din il-quddiesa billi niftakru fin-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra minnu. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier, int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal btagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna għalina. Xerred dejjem fuqna il-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedid tiegħek u tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien, il-mulej niżel fi sħaba jkellem lil Mosè u ħam l-ispirtu li kellu fih u taħ lil 70 xieħ. U ġara li hekk kif l-ispirtu qatt fuqhom bdew jipprofetizzaw imma ma suktawx. Issa fil-kamp kien baqa' żewġ tirġiel, wieħed jismu Eldad u l-ieħor Medad. U fuqhom ukoll niżel l-ispirtu. Hekk dawn ġew magħduda mal-magħżulin għax għalkemm ma marrux fit-tinda bdew jipprofetizzaw fil-kamp. Dlonk mar wieħed żagħżugħ jarraf b'dan lil Mosè u qallu: Eldad u Medad qegħdin jipprofetizzaw fil-kamp. U Ġoswe bin Nun li minn ċkunitu kien għaddej ta' Mosè qabad u qal: Sidi Mosè tħallihomx aktar. Iżda Mosè wieġbu: Iqgħu qiegħed tgħid minħabba fija? Jalla l-poplu tal-mulej ikun kollu profeti u jalla l-mulej qiegħed fosthom l-ispirtu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-preċetti tal-mulej
ħajja ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx il-preċetti tal-mulej il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msedqa għal kollox il-preċetti tal-mulej dritti u jferqu l-qalb fehmhom sewwa il-qaddej tiegħek las tajjeb għandu min iħarishom in-nuqqas min jista' jarfu min dak li ma nafx bih saffini il-preċetti tal-mulej dritti u jferqu l-qalb mill-kburija wkoll ħares il-qaddej tiegħek ħalli għad taħkimni imbagħad inkun bla ħtijak u ħieles minnu kbir il-preċetti tal-mulej dritti u jferqu l-qalb Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ejjew issa intom il-onja, ikbu u wixru fuq il-għawġ li ġej fuqkom. Ġietkom tħassar u ejjiġkom killitilhom il-kamla. Id-deb u l-fidda tagħkom rabbew is-sadit u s-sadit tagħkom qatt jixed kontra tagħkom u jiklilkom ġisminkom bħan-nar. Ħżintu l-ġid fl-aħjar jiem. Ara il-ħlas tal-ħaddiema li ħastu l-għaliqi tagħkom, ħlas li intom żammejtuhomlhom bil-qerq, qiegħed jgħajjad kontra tagħkom u l-biki ta' dawk li ħażlu wasal f'udnejn il-mulej tal-eżerċiti. Fuq l-art għextu fix-xalar u fil-lussu, għadtu tissemnu għal-jum tal-qatla.
Intom ikkundannajtu l-ġust, tiltuh għax ma jistax jifqilkom. Il-kelma tal-mulej. Missier, il-kelma tiegħek hi il-verità, għaddishom permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġwanni qal lil Ġesu: Mgħallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rejna ħekeċċi xjatem f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal la żommuhx le, għax ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi imbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazz-ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek hija lik okkażjoni ta' dnub paqtaħħa barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol bejt waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintefix. U jekk riġlek u għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fil-infern. U jekk għajnejk għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna talla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern, fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefix. Il-kelma tal-mulej tifħir aħna għandna ħabta kif nirraġunaw aħna u huma, magħna u mhux magħna, jew magħna jew kontra tagħna. Għandna ħabta kif isu neskludu, nħallu barra lil xi wħud u ninkludu l-oħrajn. U f'dan ftakart fl-ewwel qari tal-lum u fl-ewwel parti tal-Evanġelju li għadda kemm smajna. Mosè talab lill-Alla biex jgħinu il għaliex il-missjoni li kellu illi gverna li jmexxi l-poplu kienet kbira u waħdu ma kienx ilaħħaq. Allura qallu għażel 70 raġel
biex ikunu jistgħu jgħinuk. Hekk għamel Mosè u l-ispirtu ta' Mosè Alla batu wkoll fuq dawn is-70 raġel li kienu fil-kamp, li kienu fit-tempju, fil-preżenza t'Alla. Imma kien hemm tnejn, Eldad u Medad, li għal bżonn baqgħu reqdin, min jaf. Forsi ma kellhomx l-alarm bħal manna llum. Ma kinux fil-kamp magħhom, imma anki huma bdew jipprofetizzaw, anki huma bdew juru illi ġi fuqhom l-Ispirtu ta' Alla, illi wkoll lilhom mela il-mulej bl-Ispirtu tiegħu. U flok ferħu marru jiġru għand Mosè u qalulu ara x'biċċa xogħol, ara x'biċċa di. Dawna mhux magħna, mhux qegħdin hawn u xorta qegħdin jipprofetizzaw, xorta l-Ispirtu ġi fuqhom. U Mosè flok qalilhom morru siktuhom, jew keċċuhom, jew ikkastigawhom, għallhom jalla l-poplu kollu jipprofetizza, jalla l-poplu kollu ikun mimli bl-Ispirtu ta' Alla, il-poplu kollu. Fil-Vanġelu lid-dixxipli l-istess qalulu Mallem wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, li s-soltu l-istess ħaġa, li ma jkunx magħna, rajni ħikeċ xjaten fismek u ridna nżommuh. Ħasbu id-dixxipli li dak kien privileġġ tagħhom biss. Ħasbu jew rraġunaw illi Ġesu kien qed jikkonsidra lilhom biss, jew kien iħobb lilhom biss għax kienu ta' ġewwa. L-oħrajn le. Dak li huma magħna iva, ma l-oħrajn. Xi kultant ukoll nirraġunaw għad issib min illi għax isqof jew għax qassis jew għax soru se nitilgħu il-ġenna dritt. Ma naħsibx ta' jien, naħseb li tagħmel erba' tim il-purgatorju. U dan il-mod huwa raġunament ħażin għax il-Knisja Ġesu lil kulħadd iħobb. U fil-mentalità ta' Ġesu ma jagħmilx distinzjonijiet, issu aħna nirraġunaw fuq Ġesu, nirraġunaw fuq Alla, jew nkella nagħtu lil Alla u lil Ġesu il-mod kif nirraġunaw aħna. Imma mhux hekk, għax hu lil kulħadd iħobb, lil kulħadd jixtieqlu l-ġid. Anki avolja aħna ma nifhmuhiex, anki lil dawk li mhumiex għal bżonn li jagħmlulna l-ħsara, lil dawk ukoll iħobb. U allura ma nistgħux ngħidulu lil Ġesu isma' l-Ispirtu Santu ibatu lil dawn biss, lil oħrajn le. Ma nistgħux aħna nimmanipulaw lil Ġesu jew lil Alla. Allura quddiem dan il-messaġġ narah jien tal-ewwel qari u l-Vanġelu, Ġesu ġie għal kulħadd. Ġesu jħobb lil kulħadd. Anke lil dawk li ma jħobbuhx, anke lil dawk li ma jemmnux fih, anke lil dawk li ta' parsi jemmnu fih, jew jemmnu fih għal konvenjenza, jew għal quddiem in-nies, imbagħad jagħmlu fattihom. Lil dawk ukoll iħobbhom. Id-differenza hija li jiddependi minna jekk napprofittawx mill-imħabba ta' Ġesu jew le. Fis-sens li jiena nista' ngħidlek ara għandi ħantik dan is-suflè, da kollu tiegħek tista' tieklu meta trid. U inti ma tiklux. Ta' minnu t-tort tiegħi jew tiegħek. Jiena offrejtulek, jien tajtulek tiegħek. Suflè sabiħ, appetitus, illi jogħġob il-kulħadd. Imma inti ma tixtieklu. Mela ta' minnu t-tort. Ekk ukoll Ġesu jħobbna l-koll. Imma aħna rridu wkoll niftħulu qalbna lil Ġesu, niftħulu qalbna, niftħulu l-menti tagħna biex jkun jista' dik l-imħabba tidħol, napprofittaw minna dik l-imħabba. Nagħlqu għajnejna u qalbna l-affarijiet li mhux tajbin. It-tieni parti tal-Evanġelju m'għandniex noħduha litteralment għax kieku naħseb jien ebda minni jew blajn jew blajt kulħadd. Imma Ġesu li qed jgħid hawnhekk illi mat-tentazzjoni jew max-xitan m'hemmx lob. M'hemmx lob, irridu nammettu li l-kol kemm aħna bda minni, aħna tad-demmu l-laħam, maħniex tal-ħadid u suġġetti għat-tentazzjoni u li nistgħu naqgħu. Nistgħu naqgħu, ibda minni. U allura m'għandniex noqogħdu u iwa ftit u jiena niflaħ u le li mhux se jaffettwani dan u le u hekk u jiena tajjeb.
m'għandniex noqogħdu nilagħbu għax aħna l-koll tad-demm u l-laħam. Alla jafu dan, ix-xitan jafu wkoll. Mela rridu noqogħdu attenti li aħna nilqgħu ġewwa fina dan l-ispirtu tal-Alla, l-ispirtu ta' Ġesu, illi huwa bxejn għal kulħadd ma jagħmel l-ebda kondizzjoni il-mulej. Ħafna minna hawnhekk preżenti, intom ukoll tfal eżis u żgħażagħ, ħafna minna irċevejna l-istess Spiritu Santu fil-mamudija, fil-griżma, fl-ordinazzjoni saċerdotali, fl-ordinazzjoni episkopali, imma l-koll iksibna l-istess Spiritu Santu fil-mamudija tagħna. Il-koll irċevejna l-istess Spiritu ta' dawk is-70 raġel u mill-dad u edad li baqgħu reqdin għal bżonn u baqgħu barra mill-kamp. Il-koll hawn preżenti, il-koll għandna l-istess rigal. U dan ir-rigal għandna nużawh, napprezzawh, nagħmlu użu minnu għax il-koll imsejħin biex inkunu profeti biex inwasslu lil Ġesu lill-oħrajn. Intom ukoll tfal illi bdejtu l-iskola, issa llum se nbirku il-seċil fejn ikolkom il-lunch, ikolkom il-lapes, ikolkom il-crayons, x'ikolkom iktar? X'ikolkom iktar f'dak il-basket? X'inhu? Is-sanitizer, x'iktar? In-nuċċali anki jiena. X'inhu? Il-kotba, il-pitazzi, x'iktar? Il-lunch, nċaċpulu waħda il-lunch. Il-lunch importanti, nċaċpulu waħda il-lunch. Il-lunch importanti. Il-lunch importanti u minn għandi xi dubju jħares lejja. Ħares lejja. Mela allura nbirkulhom il-basket, sewwa aħna nixtiequlhom kull suċċess fl-istudju. Tidu tistudjaw, qabel l-eżami titolbu lil Ġesu. Imma mbagħad is-saħħa tibda. Imma tidu tistudjaw, x'inkellek ma tistudjawx. Tidu tistudjaw, aħna nawguralkom. Inti kinder, jinili li kont il-kinder, Antaċetta konna morru bil-fardar ċelesti. Għaw xaħat li kien imur Antaċetta, għaw il-laħwa qegħdin. Etta roħi Taċetta, nitolbu għal-ċetta wkoll. Aħna konna morru Antaċetta, intom il-kinder u aħna Antaċetta, għax aħna aktar xjuħ. Nitolbu għalihom. Untikom homework tfal, ħantikom homework, għadkolkom homework, itukom il-homework, jew issa le. Mel-issada l-homework, meta tmorru l-kinder, meta tmorru l-iskola, ejdulhom morna l-qudiesa, morna l-knisja, u tallimna ħaġa waħda importanti, li Ġesu iħobb lil kulħadd. X'ħad tgħidulhom? Ġesu iħobb lil kulħadd. U aħna wkoll għandna nħobbu lil kulħadd. Prosit. Tom xabxi oħra nitfal. Ħanbirku lilhom u nbirku s-saċils. Senxarrab. Issa l-saċils. Lidinu kun? Uħonin? Il-laħma tlaqna. Nitfawlom jilma. Jirgħol xa. Ġesu ħaj kellna bżonn nindunaw, Ġesu ħaj kellna bżonn li naraw, Ġesu ħaj misna jisjed nilqaw, ħalli jgħix ġewwa qalbna u l-kol inkantaw. Viva, viva Ġesu, viva, viva Ġesu, viva, viva Ġesu. Ġesu qed jgħix biex jagħtina jislim,
Ġesu qed jgħix xena jtina bla tmiem, Ġesu qed jgħix lubna jbidlu kull kien, din il-għanja ta' rebħa li ngħaddu flimkien. Viva, viva Ġesu, viva, viva Ġesu, viva, viva Ġesu, viva, viva Ġesu. Ġesu ġej ħalli sar ta' rebbi, Ġesu ġej ħalli tina mistri, Ġesu ġej moħna jew dem bisbi biex isibna mqajma u lestijali. Viva, viva Ġesu, viva, viva Ġesu, viva, viva Ġesu, viva, viva Ġesu. Inqumu bil-wieqfa u nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu u lejli għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mudija waħda għal-maħfra ta' dlubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U teżis nitolbu lill-Alla missierna biex jagħmel minna profeti li nuruħ lil ħutna bl-imġiba tajba tagħna. Biex il-Knisja tkun dejjem attenta għas-sinjali ta' żminijiet u għal kull kelma u ġest tajjeb anka jekk jiġu barra minna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Biex min jistudja u jgħallem il-kelma ta' Alla iħossu għaddej tal-verità u ma jfixkilx lil ħutu bl-idejat tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Biex is-soċjetà twarrab minna kull forma ta' inġustizzja li fija ibati minu l-aktar dajjef nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Biex nifmu s-sejħa tagħna li nkunu profeti li nitkellmu u nġibu ruħna skont it-talim tal-Evanġelu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej bl-interċezzjoni ta' Marija Immakulata għal Monsinjur Enric Balzan li inti għażiltu bħala raj tal-Knisja ġewwa ċ-Ċili. Għatih l-Ispirtu qaddis tiegħek u d-den biex imexxi lil dan il-poplu skont il-qalb tiegħek u fl-istess ħin kompli birek il-parroċċja tagħna vokazzjonijiet ġodda u qaddisa nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U Alla inti qatt ma tħalli l-Knisja tiegħek nieqsa mill-profeti li jitkellmu f'ismek, sawwab l-Ispirtu tiegħek fuqna biex narfu d-doni li tatina ħalli nxandru l-ġubijiet ta' mħabtek lil bnedmin kollha bi Kristu Sidna. Down the 30
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju din il-qudiesa ċelebrata minna l-koll tkun toġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jekk is-sagrifiċċju tifiru ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna ta' bisa mqazza kollha tiegħu. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna l fuq jew niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twiżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk inti tader u tħenn għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Biħliq tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem bil-ġisem quddiem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mal-Isqof Henry, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-eżis mejtin tagħna kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Ommna Marija, San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. U bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tagħna il-Knisja tiegħek. Għatina slimu l-għaqda li inti trid fina, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għal din nikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisqolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem quddiem ta' Kristu jħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Lola tu figlia
Nitolbuk mulej li dan il-Ministeru tas-Sema iġeddidna fir-ruħu l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-dbatijietu aħna nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi. Sur Kappellan, Monsignor Joe Galjakurmi, Dun Giuseppe u Dun Charles, il-kol kemm intom illi joġobkom tissieħbu f'din il-quddiesa, jitolbu għalija, jien nitlob għalikom ħafna u grat ħafna ta' dak kollu li intom u ta' qabilna f'din il-parroċċa għamiltu miegħi għax inħoss illi dak li jiena parti minnu ħafna huwa bis-saħħa tagħkom. Dak li hu ħażin naturalment huwa responsabilità tiegħi ta' ħadd iktar. Allura nirringrazzjakom u niftakru f'xulxin fit-talb tagħna. Il-mulej ma'kom. U jibarikna l-koll Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din l-quddiesa braħt il-ħajr għall-ordinazzjoni episkopali tal-Isqof Henry Balzan. Mulej, żomm idejk fuq dan l-Isqof u l-Arċidjoċesi li qed jaħdem fiha. Ennu biex ikun xhieda ħajja tiegħek fost il-poplu Ċilen, ħalli msaħħaħ bil-erf u l-kariżmi li żejnu bihom iressaq lil dan il-poplu dejjem iktar lejk. Nitolbu wkoll mal-Papa Franġisku biex naqdu l-qlub u l-forzi tagħna flimkien biex l-ibħra u d-deżerti ma jkunux aktar ċimiterji ta' migranti, imma spazji fejn Alla jista' jiftaħ toroq ta' libertà u ta' fraternità. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.